Fid-9 ta' Settembru Peter Grech se jkun qed jirreżenja mill-kariga ta' Avukat Ġenerali. Is-sibt wara nofsinhar l-Uffiċċju tal-President ta' Malta permezz ta' stqarrija ħabbar li kien irċieva ittra mingħand Peter Grech li fiha għarfu li se jkun qed jirreżenja mill-kariga tiegħu. Din ir-riżenja tiġi wara xhur ta' appelli mill-Partit Nazzjonalista u mingħand ta' entitajiet oħra fih dan is-soċjetà ċivili fost oħrajn biex Peter Grech iwarrab wara li kien nstab ħati li kiser id-drittijiet kostituzzjonali tal-kap tal-Oppożizzjoni meta ma rridx itih kopja tal-inkjesta Igrant. Drittijiet li l-Avukat Ġenerali suppost kellu jipproteġi. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija qal li din ir-riżenja waslet tard u hija konferma ċara kemm l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kellha raġun meta kienet tgħid li Peter Grech flok jiddefendi l-żgħir spiċċa pupazz tal-Gvern Laburista. L-istqarrija tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tgħid li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali suppost qiegħed hemm biex iħares l-interess ta' kull wieħed u waħda minna u mhux biex jipproteġi interessi partiġani tal-Gvern. Kien f'Diċembru li għadda meta l-Qorti Kostituzzjonali kienet tat raġun lill-Oppożizzjoni filwaqt li kienet sabet li l-Avukat Ġenerali kiser l-ogħla liġi tal-pajjiż, liġi li Peter Grech kien ħalef li jipproteġi dakinhar tal-ħatra tiegħu. Dan meta ċaħħat lil kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija minn kopja tal-inkjesta Igrant biex aktar tard kellha tkun propju l-qorti li tordna lil kap tal-Oppożizzjoni jingħata kopja sħiħa tar-rapport. Peter Grech kien ilu fil-kariga ta' Avukat Ġenerali sa mill-2010 fejn kien ħapost Silvio Camilleri. Sa issa l-ittra ta' riżenja ta' Peter Grech għadha mhux ippubblikata. Fi stqarrija separata l-Aqda Repubblika qalet li hu fl-interess pubbliku li r-raġunijiet għal din ir-riżenja jsiru magħrufa immedjatament u li d-deċiżjonijiet tiegħu u l-ħidma tal-uffiċċju tiegħu jiġu skrutinizzati. Minnaħa tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela fi stqarrija maħruġa minn Kastilja sellem lill-Avukat Ġenerali għall-ħidma tiegħu.